Insellem lilkom it-telespettaturi ta' Shake, il-programm Local Angle li ġarriru tonna ġimgħa oħra biex inkomplu nwaslu lkom aktar fuq il-mużika lokali. Bħadejjem ifakkarkom biex tiċċekkjaw il-Facebook page ta' Local Angle fejn hemmhekk naġġurnawkom aktar dwar il-programmi li saru ġimgħa l-oħra kif ukoll aktar fuq il-mużika lokali fejn ikonna ħafna music videos li jkunu ħarġu l-artisti lokali. U fl-ewwel parti tal-programm ser nintaqgħu ma' Joe Grek. L-ewwel nett, kif inti? Jiena tajjeb għandi kif ħaddaqxin kafe minn għandkom dal. Ġax ġejt mill-Melliħa u mill-Bot. Gitarrist, ex-membru ta' New Quarry, tiftakar il-Mikpi wkoll. Jiena u Sami konna ħaġa waħda, ġifieri biex niftakru biss. Għadu dejjem miegħu. Ġifieri kull min kien isegwikom dawk is-snin ta' s-sittinijiet, sebgħinijiet, żgur jiftakru wkoll. Ejwa, żgur. Għax aħna għandna ħafna followers, għadhom sal-lum. Jħobbu d-diski tagħna ta' New Quarry, semma għax kont saqsi li għorri. Ejja, fil-fatt hemm ħafna hemm domanda li jom daw id-diski. Eżatt. Issa jiena r-raġuni li ġejt illum biex ninforma l-pubbliku. Matul is-snin dan l-40 sena qed ngħid, fil-1997 ħriġna album bis-songs ta' New Quarry, arġejna recording jom il-ġdid. U Sami kien kantum kollha mill-ġdid. Meta bdejnhom dawk marru tajjeb ħafna, imma n-nies baqgħu jiġu jgħiduli li dejjem jixtiequ jisimgħu is-songs l-oriġinali li ħriġna fin-1973. Issa dawn is-songs bis-saħħa tal-familja tiegħi speċjalment Chris li għamil lill-mixing u Julian ħassib xogħol ieħor Alexia il-mara li kulħadd tgħinni anke Jessica. Issa għamilnihom kollha f'album bħal dan l-album, ħarġni issa. Fil-fatt qed naraw kwadratura wkoll tal-cover propju issa. Dan jinkludi dan-l-album. Dawk l-erba' diski vinyl. Ġifieri dawk li konna nixtu qabel, konna ndaqquhom fuq il-gramafon. Kont qabbat il-labra ngħidulha. Il-labra. U dawk l-erba' diski jammontaw għal 8 songs. Issa dawk it-8 songs għamluna popolari lilna. U baqgħu jgħidu lin-nies li dawn kienu laqwa interpretations li qatt ħriġna. Barra minn hekk għandek live band qed iddoq ġew studio mhux drums programmat tal-computer biex niftehmu. Di xi ħaġa ġisba ovvjament. Din xi ħaġa mill-fil. It-tfal dejjem kienu jħeġġuni jgħidu li dawk kienu d-diski tagħkom, alla volja dawn jiffollowjaw ir-rock. Huma apprezzati. Issa rnexxieli niġborhom u jekk iddaqqhom fuq stereo tal-lum tant huma iffiltrati tajjeb. Ġifieri remix ngħidulhom li bejn song u oħra ħadd tisma' dik il-flow dejjem għaddejja inti. U allura minn se jkissar l-album irid ngħid qed għall-beħ issa fil-ħwienet tal-belt jew inkella jekk jagħmlu li jikbu fuq gmail.com newquarry@gmail.com jikkontattjawni nista' nirranġa biex nibatulhom bil-posta. Ovvjament anke jistgħu jikkuntattjawk fuq Facebook. U fuq minn Facebook, eżatt. Eżatt, ukoll. Facebook importanti. Tikteb Joe Grek u tidħol fil-post tiegħi. F'din is-sidin nistgħu nsibu wkoll il-biografija wkoll fl-istess ħin. Sewwa prosit Mhux ġast is-sidin nifisha. Is-sidin hija din. Issa għamilt leaflet b'ħafna dettalji importanti. Il-write-ups huma bil-Malti tagħha. Għandek il-biografija ta' New Quarry. U vera interessanti għax għandna ħafna followers aħna għadhom sal-lum. Barra minn hekk fejn hemm is-song list għamilt ħafna dettalji fejn ġew irrekordjati s-songs. Dawn hemm min jieħu gost u jiffollowja l-mużika se jara d-dettalji fejn kull diska ġiet irrekordjata u ma li ma ditta minnija barra minn Malta, għax dawk il-pressings tagħhom konna nirrekordjaw għal Malta fuq reel to reel ngħidulu. Minnu producer jifimna. Mbagħad nibagħtuhom barra għanditti tajbin ħafna li kienu jagħmlu jippressaw għamna bħala dawk id-diski li estinti ħaġġib close-up tagħhom. U fil-fatt aħna hawnhekk kemm qed nisimgħu fil-background id-diski li fil-fatt insibu f'din is-CD. Huwa importanti ħafna li n-nies ikomplu iġeddu l-memorji. Ħaġġeddu l-memorji ħafna dawn ma laqwa interpretations, jiġifieri. Hemm mod kif kanta, pereżempju
Meta kantajnijom dawn, Sammy Barto, l-vuċi tiegħu, kellu 26 sena. Kien fl-aqwa ta' ħajtu aħna jien kelli 22, konna fl-aqwa ta' ħajjitna, kanna l-aqwa band. Allura meta tmur tirrekordja fl-istudio, ħadd irrifletti li qed toħu pjaċir iddoqhom. U llum min jismagħhom sa jieħu dak il-feeling. Id-differenza minn din għas-sidi li konna minna qabel għadew 26 sena. Iġri l-vuċi inbidlet. Sammy kien ma tantx kien striktu dak iż-żmien, imma kanta. Allura dawn ġew qed jiġu apprezzati għall-interpretation. Qed tifhem dik is-suġġett tagħha. Dak iż-żmien meta kontu fl-aqwa tagħhom il-Nukori, iż-żmien 70, niftakru David Azzopardi kien Lucas. The Tramps, kienu popolari ħafna dak iż-żmien. Freddy Portelli. Freddy Portelli kien tal-bidu anyway. Iva, għana għamilna ħosse, konnax. L-ewwel konna rikordjana song jisimha Vietnam. X'inhi r-reġjun tgħid Vietnam għax dak iż-żmien bħal nissa għaddejja dis-sitwazzjoni ta' madwar id-dinja l-gwerra tal-Libja u tas-Sirja sewwa. Kien topic, kienet main topic. U aħna kien żmien tal-protest songs. U kompanejna song bil-Malti jisimha Vietnam. Għandna l-followers għawġu qed jisfollow jawna. D-interpreter kollox. U waraja, il-flip side kienet The Girl I Had, għax still rock kienet The Girl I Had. Għax għanna f-73 meta bjena rekordjaw. Kien beda jqum il-rock wara 60s, il-mużika marret fuq ix-xena rock. U għamilna waħda mill-Ingliż rock li rrid ngħid li f'din is-CD hemm tliet songs li ħajsiru popolari. Issa minn se jkollu dis CD, waħda jisimha Vietnam. Waħda The Girl I Had u Baby Where Are You Tonight. Dak ħajkunu jisob songs ġodda għalkemm ir-recordinghom fil-1973. Imma is-songs li għamluna popolari qegħdin hemm, bħal eżempju. Il-Bajja tal-Mellieħa, bħal ta' żmien konna flimkien, l-aħħar bidwi fi tal-għasel, li għalija hija l-aqwa interpretation li qatt ħarġet, meta ħriġnija dak iż-żmien. Meta għamma dikun hemm xi festivals lokali jew nkella fuq. Kulħadd jagħmilha. Jinterpretaw ukoll. Imbagħad għandek Riviera Blue u għandek id-Dajsa tal-Latini li kienu dawk is-songs li poġġewna popolari fis-xena lokali. Li għadhom imsallum il-ħaġa hi interessanti. Li għadhom dawn is-songs tajtix kif għaliex dawn is-songs baqgħu sallum tajbin. Jibqgħu timbru lejn il-mużika Maltija naħseb. Għax illum qed isiru pereżempju ħafna festivals, recordings b'laqwa teknoloġija. Aħna ma kenniex laqwa teknoloġija. Żgur, kalkom inqas. Ma kellna xejn kważi. Żgur. Li rrid nagħmel messaġġ dan l-affarijiet. Qegħdin immorru fl-studios nikkonċentraw bil-perfection u ninsew l-interpretation. L-interpretation hi dik xi ħaġa li inti qed toħroġha minn qalbek. Tadatta s-suġġett u tkanta miegħu. Issa kien tħadmu fl-istudio toqgħod tirrekordja biċċa. Tarġa tirrekordja biċċa mbagħad għaddek kollox flimkien. Dik l-interpretation ħadoq tola. ċaġa. Inti tikkun taf is-song. Hub gost kanta, ħadd kantat li darbiet. Imma dak iż-żmien konniex nagħmlu hemmhekk is-song, kulħadd jafa kontaw kollox sar. Fuq dan l-ispont. Isek qed kanta ġe konsert bħala live band. Eżatt. Fuq dan l-ispont nagħti nieħu l-opinjoni tiegħek ukoll. Mix-xena lokali li kont issegwi dak iż-żmien meta kien hemm Nukori fl-aqwa tagħhom. Għax-xena lokali llum il-ġurnata. Żomm lokali qed tgħid. Xena lokali in ġenerali. Qabel ngħid lokali aħna konna fissat fuq ix-xena ta' barra. Fejn konna niffollowjaw ir-rock bands. Pereżempju waħda mill-aqwa classic rock kien kont inħobb il-Emerson Lake and Palmer. U imbagħad kien hemm l-oħrajn kollha bħal Pink Floyd u hekk kollha kien hemm King Crimson. Issa dak ix-xena ta' barra mill-aħna konna qed niffollow ġeneru ta' ċerta saħħa. Imma mbagħad niġu biex napplikaw xi ħaġa żgħira minnu. Għal dak is-songs li ktibna li jien nista' ngħidlek kemm mhux ħanajdlek illum, imma ċerti songs li ispirawni kienu minn dawn is-songs ta' barra. Issa xena inti l-osasija li saqsajtni. Fuq xena lokali in ġenerali, llum il-ġurnata ħafna bands żgħażagħ qegħdin joħorġu. Le, llum nammirhom, llum pereżempju xena rock għamet
ġiet fejn kondem nixtieq jien fi żmieni. Fis-73 xtaqt li kelli rock band, mhux konna tajbin. Illum għandi tfal tiegħi għandhom rock band, insellem il-Chris u l-Julian għandhom parti minn Nomad Sun u minn Frenzy Mono. U li qed jagħmlu suċċess kbir kemm Malta fix-xena rock, speċjalment il-Ġermanja u dak il-pajjiżi. Imorru jdoqqu hemm ikunu. Li rrid ngħid, issa dak ix-xena lokali tal-lum barra it-tfal tagħna. Għaw ħafna groups qegħdi telgħu tajbin, Malta jiena very proud li ġejna dik is-sitwazzjoni fil-rock. Il-ħasra l-enfasi qiegħda fuq l-Eurovision. Ejja kont fil-fatt. Għandu jkun mela le biex. Għandu jkun, imma dan mhux qed jiġu. Għandna ġawra f'Malta ħadd ma jaf bija li fiż-żgħażagħ li hemm misna nagħtu kasom bħalma nagħtu kas l-Eurovision ukoll. Fi żmien ma kenniex opportunità xejn. Għax inti saqsejtni kif kienet. Kien hawn ftit grupp xi ħadd li beda jirrekordja bħalma semmejt li inti Father David illum Zoppardi. It-Tramps, Freddy Portelli, kien hemm The Followers, kien hemm iktar tamma bħalissa dak qed niftakar. Konna nirrekordaw dan id-diski, idoqqhom fuq ir-radio, imma kienu jagħmlu ħoss, Għax ir-raġuni hi. Illum tant qegħdin flooded bil-medja. Li ma tista' tikkonċentra fuq minn sors wieħed, dak iż-żmien kien hawn kważi sors wieħed. Mela id-diski kienu iktar jintlaħqu naħseb. Illum tgħidli hemm l-internet jitlaħqu iktar imma tant għaddejjin affarijiet li ma tantx tista' tikkonċentra fuq ħaġa waħda u naħseb li tagħna kienu jispiċċaw, kienu jispikkaw għaliex kienet dik is-sitwazzjoni li ma tantx kien hawn media daqshekk miftuħa Malta. Illum il-ġurnata il-bands lokali għandhom ukoll social media. Li dak iż-żmien. Iżgur. Ħas kontu naħseb. Le aħna. Kalkom. Meta bdejna ndoqqu aħna qas-telefon ma kienna d-dar. Il-mellieħa kien hemm xi sitt telefons biss minn kellu. Insa li kellek l-internet u l-communications li għandna llum. Dak iż-żmien flyers forsi. Laqqas ta' kien hawn il-public service, kien hawn Ready Fusion, mbagħad daħal ir-radio. U konna mxennin biex Malta jkonna radio, radio. Aħna għaddejna minn hard time, imma dawn is-sons għadhom sal-lum. Mela, Joe, biex nikkonkludu, għax għaddilna fil-fatt il-ħin. Forsi tkellimna fil-qosor l-aħħar kummenti tiegħek biex intemmu din l-intervista li kellna llum. In ġenerali. L-aħħar kummenti? Li qed ngħid ġejtaw biex nippromowti das-CD, nippromowti jiġifieri. Qed nafża n-nies li dawk in-nies dejjem kienu jgħidu li antiki dan jismu is-CD New Quarry l-Antiki għandkom 8 songs fosthom il-popolari l-aħħar bidwu l-bajja tal-mellieħa Riviera Blu bħal da żmien konna flimkien u hemm 3 songs oħra ġodda hemm minnhom bl-Ingliż. Misa jkollu dan is-CD qed ngħidu li hu ġawra ngħidu bil-Malti. Għaliex xi ħaġa li naħseb li Malta s'issa bħala band li morna lura f'dak iż-żmien, naħseb li waħda minn tal-bidu jekk mhux l-ewwel waħda. Nissuġġerixxi li ma titilfuhx bank li għadu fid-domanda, li għadu in-stock għajmin. U nerġa' ngħid li min jikteb jibgħat message newquarry@gmail.com jikkontattjani nista' nibatulu anke bil-posta jew inkella mill-ħanu tal-ewlin li hemm il-bent. Eżatt. Nirringrazzjak ħafna Joe Esgrek, nirringrazzak tal-li ġejt tal-taqsam magħna wkoll l-opinjoni tiegħek aktar fuq il-mużika lokali u tkellimna aktar fid-dettall ukoll fuq dik is-CD ġdida New Quarry l-Antiki li nħeġġu lin-nies biex jekkwistaw u jkollhom kopja tagħhom biex ikollhom kif qed tajjeb inti ġawra ta' tifkiriet ta' dak iż-żmien tas-sebgħinijiet. Qabel nagħlaq ħanħallilek kopja. Nirringrazzak ħafna. U saħalli kopja għal forsi sibu program u tagħmlu quiz. Whatever. Nirringrazzak ħafna Joe u nawguralek kull suċċess. Grazzi lilek. Aktar din is-CD li huwa importanti ħafna biex nagħtu aktar promozzjoni ukoll lil dawk il-persuni kollha dak iż-żmien ta' s-sittinijiet sebgħinijiet li kienu jagħtu kontribut tagħhom fix-xena lokali. Jiena wasat fit-tmiem tal-ewwel parti ta' dan il-programm, jiena ser ikolli żewġ intervisti ora dal-waqt fuq l-Okerengi li bqgħu hemmhekk.